Il-kap ta' servizz pubbliku Tony Sultana għalli kull ma jmur il-poplu Malti qed jaraf dejjem aktar kemm l-amministrazzjoni pubblika hija monija b'nies ta' kwalità blan finali dejjem ikun li jagħmlu differenza pożittiva fil-ħajja tan-nies. Huwa kienet jitkellem waqt ċerimonja li saret fil-Kastell Verdala taħt il-patroċinju tal-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono fejn ġew ippremjati uffiċjali pubbliċi li spikkaw f'ħidmithom. Waqt l-indirizzat l-uffiċjali preżenti għas-serata, l-President tkellmet dwar il-kompetenza teknika, l-imparzjalità, il-lealtà lejn il-Kostituzzjoni u r-rispett lejn il-prinċipji demokratiċi li għandu jkollhom il-ħaddiema ta' servizz pubbliku fil-ħidma tagħhom u l-prinċipji ta' etika, trasparenza u kontabilità li għandu jkun imsejjes fuqhom is-servizz pubbliku biex ikompli jaqdi l-missjoni tiegħu waqt li ċ-ċittadini jiġu trattati b'dinjità u rispett. B'kollox ingħataw 10 awards. Il-Quality Award ingħata lil Healthcare Funding Department, il-Best Practice in Good Governance Award ingħata lil Transport Malta, il-Best Digital Solution ingħata lit-tim li ħaħsieb ir-rollout tal-Microsoft Copilot fuq l-apparat tal-uffiċjali pubbliċi. Il-Climate Impact Award ingħata lil proġett Shore to Ship, proġett bisħab bejn Transport Malta u Infrastructure Malta. L-Inclusion Award ingħata lid-Diviżjoni tal-Indafa Pubblika u Manutenzjoni. Ir-Role Model Award ingħata lill-Anġel Kuxkiri u Reni Zeraf għal ħidma u dedikazzjoni tagħhom f'Puttino Cares. L-Inspiring Social Responsibility Award ingħata lill-Fondazzjoni għas-Servizzi Soċjali flimkien mal-Aġenzija Poċ. Il-Project of the Year ingħata lill-Ministeru għal Għawdex għal proġett tal-Pixxina ta' Għawdex u Team Recognition Award ingħata lit-tim wara l-organizzazzjoni tal-Malta School Games. Waqt is-serata ngħata wkoll ir-rikonoxximent Outstanding Effort Award lit-tim tad-distribuzzjoni tal-Ene Malta.